Għall-ewwel darba l-istudenti li jridu jiffukaw fuq il-ħiliet sportivi tagħhom f'livell post-sekondarju se jkollhom l-opportunità permezz tal-iskema Achieve 360 offruta mill-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Mediterranean College of Sport. L-istudenti issa se jkollhom tieqa oħra wara li jtemmu l-eżamijiet tal-O Levels fejn għall-ewwel darba jistgħu jażlu li jiffukaw fuq disċiplina tal-isport favorita tagħhom u fl-istess waqt ikomplu bil-vjaġġ akademiku tagħhom f'livell post-sekondarju. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella qal kemm ilu li l-Gvern kompla jinvesti fl-atleti l-atta medalji fil-qasam sportiv fuq livell internazzjonali tela b'34%. Hija dedikata għal dawk l-istudenti li ser jibdew it-triq tagħhom fil-post secondary u ser tagħti opportunità biex l-istudenti li jridu jiffokaw fl-aspett tal-isport fil-waqt li jagħtu importanza kbira l-aspett akademiku ser ikollhom din il-faċilità. Il-kap eżekuttiv tal-Mediterranean College of Sport Charlo Bonnici qal li din hija kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat li biha se jibbenefikaw tant żgħażagħ li jridu jiksbu suċċess fil-qasam sportiv. Ġifieri ħajna taw borus ta' studju fil-futbol, fil-water polo, u anka fil-dans li huwa wkoll klassifikat bħala sport, u mbagħad hemm ukoll numru ta' borus ta' studju oħrajn f'dak li huma għawm, artistic swimming, athletics u wkoll il-karate. Il-Ministru ta' Edukazzjoni Clifton Grima qal fejn qabel kien hawn biss borza ta' studju waħda għal qasam sportiv, illum dawn żdiedu kemm fl-Università ta' Malta, Junior College u issa skema li qed tiġi offruta fil-privat f'livell post-sekondarju. Il-Ministru qal li s-suċċess tal-atleti Maltin fil-qasam internazzjonali mhux jiġi mix-xejn, iżda il-Gvern qed ikompli jinvesti fil-ħiliet tal-atleti u sportivi Maltin. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se fetħu fi 17 ta' Lulju u jagħlqu fl-ewwel ta' Wissu fuq is-sit myscholarship.gov.mt.